fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ba'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal bżonnijiet tal-komunità taċ-Ċenaka. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani ibiet minn kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluna tnissel u tnibbet u tagħti iż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun bagħta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Iż-żerrija waqgħet fl-art u għamlet il-frott. Iż-żerrija waqgħet fl-art u għamlet il-frott. Inti żżur l-art u ssaqqiha u tanija bil-ġid tiegħek. Il-witt ta' Alla mimli bl-ilma u l-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Respons, iż-żerrija waqgħet fl-art tajba u għamlet il-frott. Hekk int tħejja, issaqqi r-raddiet u twitti t-tub tagħha bl-irxiex trattaba u tberkilha iż-żrieħ. Fawwart is-sena bit-tjubitek, triqatek bil-ġid joqtru. Iż-żerrija waqgħet fl-art u għamlet il-frott. Joqtru bin-nida il-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għoljiet. Il-merat jintlew bl-imrieħel, il-widien jinksew bil-qamħ, jgħajtu l-koll u jannu bil-ferħ. Iż-żerrija waqgħet fl-art u għamlet il-frott. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jien għadni perswas li d-batjiet tissa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li qatt trid tidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-revelazzjoni ta' Wlied Alla. Għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruqa, mhux minn rajħ, imma minħabba dak li xeħtu taħta. Bit-tama li l-ħlejjaq huma wkoll qatt ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu il-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet
l-uġieħ tal-ħlas. U mhux biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna, il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla u l-bidwi hu Kristu. Kull min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru fololek kbar ta' nies li kellu jitla fuq id-dajsa u jinżel bil-qiegħda fija. In-nies għadu l-koll wieqfa fuq ix-xatt u hu beda ikellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli. U qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U għaw jiżra xi żerat waqgħu mal-mogħdija, ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija, malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienitx fonda, iżda mbagħad telet ix-xemx inħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħanoqhom. Imma oħrajn waqgħu far tajba u għamlu l-frott min 100, min 60 u min 30. Min għandu widnejn ħajjisma'. Resqu lejh id-dixxipli u staqsew: għaliex tkellimhom bil-parabboli? U weġibhom: għax lilkom ingħatat li tarfu l-misteri tas-saltna ta' smewwiet, iżda lilhom dan ma kienx mogħti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx, jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Iżajija li tgħid: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux, tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset, kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom, jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena infejjaqhom. Intom iżda ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Mela jisimgħuha intom il-parabbola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li jinżera mal-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma, jilqaħħa minnu fih bil-ferħ, imma ruq ma jkollux fih u għalhekk ftit idum. Imbagħad jiġu fuqu il-għawġ u jsib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li jinżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' il-kelma iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġejt tal-art joħonqulu il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li jinżera far tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha. Tassew huwa jagħmel il-frott, dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej. L-ispjegazzjoni ta' din il-parabbola ta' ilna l-mulej Ġesu stess.
u qed jurina id-diffikultajiet li jien u int niltaqa' magħhom li lili fil-ħajja ifixkluni biex jien din il-kelma tiegħu ma tagħmilx frott. Jista' jkun li timbet imma ma twassalx għal frott. U forsi tajjeb hekk dal-għodu nistaqsu lilna nfusna hekk kemm il-darba kull nhar ta' ħadd nisimgħu il-kelma ta' Alla. Imma din il-kelma ta' Alla qegħdin nikkultivawha fina biex imbagħad tagħmel il-frott. Interessanti kif dan il-Vanġilu jagħlaq b'dawn il-kelmiet. Dawk li laqgħuha li fihom hemm art tajba, hemm min għamel 100, hemm min għamel 60, hemm min għamel 30. Imma kollha taw il-frott. Aħna ħafna drabi mhux hekk nirraġunaw, aħna nirraġunaw min jagħmel l-aktar u l-aktar tajjeb. Għal Mulej Ġesu mhux il-kwantità, l-importanti li dik il-kelma li nżaret fik tagħmel il-frott. Infatti il-Mulej smajnieh fil-Vanġelu ifakkar lin-nies f'dak li qal il-profeta Iżajija u jgħidilhom għax hemm jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jagħti it-tweġiba għaliex. Għaliex ħafna drabi forsi jien fil-ħajja tiegħi min jaf kemm il-darba smajta l-kelma ta' Alla imma ma tajtix tagħmel frott. Min jaf kemm il-darba jiena rajt li ta' Alla taħdem fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tal-oħrajn, imma qisni ma rajt xejn. U jgħaddi kollox, kif ngħidu bil-Malti, kollox itir mar-rieħ, qisu qatt ma ġara xejn. U l-profeta Iżajja jgħid hekk, għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. U hekk ma bidlux ħajjithom, ma ħallewx li jiena infejjaqhom. Il-kelma ta' Alla eżies tbiddilna. Quddiem il-kelma ta' Alla jien ma nista' qatt nibqa' bil-qiegħda. Il-kelma ta' Alla lili trid tiġġalni nagħmel xi ħaġa. Ma nistax nibqa' quddiem Alla bidejja marbutin. Għaliex il-kelma ta' Alla hija kelma li toħloq, hija ħajja. U x'inhu l-frott li l-Mulej qed jistenna li jiena u int inwettqu f'ħajjitna? Dak li jagħmelu. Li nsiru nies li kapaċi inħobbu lill-oħrajn. Kapaċi mhux inħarsu lejn nfusna imma nitfgħu ħarsitna fuq oħrajn. Kapaċi ngħinu lill-oħrajn. Kapaċi naħfru kif il-Mulej jaħfer lilna. Kapaċi li meta naraw il-ħażin mhux jinċabċbulu, nikkundannawh imma ma nikkundannawx il-persuna li tagħmlu. Anzi, nitlob għal persuna li qed tagħmel il-ħażin biex tiftaħ għajnejja u ma tkomplix tiżbalja. It-tieni punt li nixtieq naqsam magħkom l-aħħar punt huwa il-bidu ta' din il-parabola biex ħadd ma jaqta' qalbu. Parabola tfisser storja inventata fuq fatti tal-ħajja ta' kuljum. Xejdilna Ġesu li dan il-bidwi ħareġ jiżra u tefa' iż-żerrija ma' kull imkien fuq il-blat, fil-wita, fil-mixja fejn hemm ix-xewk. Jekk nirriflettu ftit, dan ma kienx veru bidwi. Għax l-ebda bidwi ma jitfa' iż-żerrija tiegħu bla doċċ u kull imkien,
imma jaħrat l-għalqa, jipprepara l-għalqa u jitfa' żerrija hemmhekk. Imma għalfejn il-mulej Ġesu f'din il-parabola jippreżentalna bidwi kważi ħali li jaħli ż-żerrija u ż-żerrija tiegħu jitfaħħa kullimkien għax jixtieq li kullimkien tinbet anke fejn hemm saħansitra il-blat. Smajtu r-risposta fl-ewwel qari. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, hekk il-kelma ta' Alla. Il-mulej Alla mhux sħiħ miegħi u miegħek. Anke jekk forsi jien f'ħajti hemm mumenti fejn jien qalbi saret qisha qalb tal-ġebel. Fejn mumenti li qalbi jingħalqet. Il-mulej jibqa' jwassalli il-kelma tiegħu. Jibqa' jittama u jistenna għax il-mulej huwa pazzenzjuż, jaf jistenna. Ħafna drabi huwa jien u int li maħniex kapaċi nistennew. Irridu kollox ta' malajr, tafas buttuna u jiġi kollox. Il-mulej jaf jistenna. Il-mulej Ġesu jatina l-kelma tiegħu u jibqa' jittama li dik il-kelma li huwa jagħtik illum jew għada tagħmel il-frott. Il-mulej għandu fiduċja fina. Kieku m'għandux fiduċja fina ma jitfax il-kelma. U għalhekk nixtieq li l-kol kemm aħna quddiem Alla anke jekk tara n-nuqqasijiet tiegħek. Ara ma jkunx hawn xi ħadd minna li jgħid imma jien għal xejn immur il-Knisja. Ara ma jkun hawn xi ħadd minna li jagħmel anke li tmur il-Knisja li ngħixu il-ħajja ta' insara għax ta' bil-fors jew għaliex imdorrijin. Irridu niġu mbuttati jeżjes minn din l-imħabba ta' Alla. Alla għandu fidi fik. Aħna mdorrijin ngħidu veru, fidi f'Alla. Alla għandu fidi, għandu fiduċja fija u fejk. U għalhekk tan jatina l-kelma għax iħobbna, għax kif qal fl-Evanġelju irid ifejjaqna, għax hija l-kelma ta' Alla li tfejqek minn ħafna ġrieħi. Ħansemmi każ wieħed. Persuna mhux darba u tnejn niltaqgħu ma' nies li jgħidulna dan li ssiba diffiċli biex taħfer il-min għamlilha d-deni u jkollha raġun. Imma mbagħad tibda proċess titlob. U wara żmien bil-għajnuna t'Alla tasal biex taħfer. Mbagħad tiġi tgħidlek Fader, qatt ma ħassejt kuntentenza f'qalbi daqs dan il-mument li jiena ħfirt. Avolja għadni jinġorru l-konsegwenzi, avolja għad hemm midbatija f'qalbi, imma jien issa din il-persuna ħfirtilha u nħossni fil-paċi. Dak huwa eżjes il-fejqan li jiġġib il-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbu hekk il-mulej biex din il-kelma li nisimgħu kull nhar ta' ħadd ma nisimgħuhiex minn widna u toħroġ minn oħra, imma ssib art tajba li bil-mod il-mod timbet u tagħti l-frott. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben l-waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul,
natura waħda mal-missier u bieħ sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nerfgħu ħarsitna lejn il-mulej fiduċjużi fl-imħabba tiegħu inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex taraf tkun art tas-sew għammiela fejn il-kelma ta' Alla tagħti il-frott. Nitolbuk mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek inti trattab il-qlub tagħna ħalli jilqgħu il-kelma tiegħek u fuqha nibnu ħajjitna. Nitolbu għalina il-koll li ninsabu hawnhekk miġbura għal din l-Ewkaristija. Biex hekk din il-laqgħa tagħna miegħek tkompli ssaħħaħna fik, taqgħadna miegħek u ma' xulxejn. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli mulej birek u qaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li f'kull qalb tal-kull bniedem aktar u aktar fil-qalb tal-morda u dawk li jduru bihom isibu il-paċi u s-serħan. Nitolbu. F'skiet inresqu it-talbiet tagħna. Waqt li tilqa' dawn it-talbiet tagħna mulej iftħilna qalbna għalik, dewwaqna int mill-ħnina tiegħek biex ngħixu dejjem fis-sliem. Bi Kristus Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidejl tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq, niżżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra jdnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġel qaddisin tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti,
Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mew tiegħek murej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nitolbu it-talba tal-missierna. Sejrin ngħidulu l-mulej ħatiġi saltnatek. Xi fisser dan? Ħatiġi l-kelma tiegħu f'qalbna biex tibdilna, biex tfejjaqna, biex aħna wkoll ninsiru nies nixbħu lill-Alla, nies li nagħmlu l-ġid. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen. Fakrukom li dawk se jitqarbnu iqumu bil-wifqa biex issa jgħaddi s-saċerdot u jagħtikom l-Ewkaristja. permezz ta' din it-qarbina l-Mulej Ġesu innifsu inżera fil-qalb tagħna. Jew noqogħdu ftit mumenti fiskiet u nitolbuh biex ifejjaqna mill-egoiżmu tagħna, biex jagħtina l-qawwa
li nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħu. Għax min jibna ħajtu fuq il-kelma ta' Alla, kun bħal dak il-bniedem għaqli li qed jibni ħajtu id-dar tiegħu fuq il-blat u mhux fuq ir-ramel. Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex igabbar fina il-qawwa għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Siedna nagħmlilkom xi avviżi. L-ewwel qabel kollox nirringrazzjaw lil dawk ħafna persuni li qegħdin jagħtuna id-donazzjonijiet biex jitħallas ir-restawr li sar fuq il-kwadru kif ukoll ir-restawr li għadu għaddej bħalissa fil-kappella tal-Madonna. Anke tpoġġew anke kameras ġodda biex anke nkunu nistgħu nkomplu nittrażmettu għal morda tagħna il-qudiesa u momenti oħrajn ta' talb. Walakin ħeġġukom biex toffru donazzjoni tagħkom anke b'ringrazzjament lil Madonna għal dak kollu li tagħmel ma' kull familja. Dan tistgħu tagħmluh billi f'envelope tpoġġu id-donazzjoni tagħkom u tikdbu l-importanti l-indirizz u l-isem tal-familja li qiegħda toffri d-donazzjoni. Dan għaliex imbagħad lil kull familja qegħdin nibatu matul din il-ġimgħa żgur tibdew tirċievu xi wħud minnhom qegħdin nibatu santa tal-kwadru kif ġie irrestawrat b'rikonoxximent għad-donazzjoni tagħkom kif ukoll dan il-kwadru fih tajjar li jintuża biex tnaddaf l-istess kwadru tal-Madonna. Tieni ħaġa nixtieq infakkarkom biex inkomplu kif qegħdin tagħmlu nieħu gost narakom il-maġġoranza bil-maskri jew bil-visor. Jew inkomplu inħarsu lil xulxin. Qegħdin nisimgħu kif pajjiżi propju anke l-bieraħ Modena hawnhekk l-Italja sabu xi numru mhux ħażin ukoll ta' nies li reġgħu dan il-virus donnu qed jerġa' jnibbet. Għalhekk ejjew inkomplu nieħdu ħsieb xulxin billi nilbsu kif tirrakkomanda il-Ministeru tas-Saħħa nilbsu il-maskri, il-visors u anke nżommu bid-distanza. Għala le. Fl-istess ħin beda x-sajf u nirrakkomandalkom biex meta niġu l-Knisja niġu libsin bil-bis xieraq tal-Knisja. Skużawni ħanuża l-kelma ftit goffa. Ma niġux libsin bil-bies tal-baħar. Jew niġu nitfgħu fuq spallitna x-xugaman. X-xugaman nintużawh għall-baħar jew għad-daħar. Dan qegħdin il-Knisja biex niltaqgħu ma minn tant iħobbna. Ejjew nuru anke r-rispett tagħna fil-mod ta' kif nersqu lejh. Ma nagħmlux l-affarijiet għaxta bil-fors. Ejjew nirraġunaw ta' adulti kbar li aħna li nifhmu. Għandna appell importanti għad-dem. Kif tafu għall-grazzja t'Alla fl-isptarijiet tagħna reġgħu bdew isiru l-operazzjonijiet kollha. U kull operazzjoni titlob ammont kostanzali ta' dem. Għalhekk min jista' jagħti d-dem qed inħeġġuh biex imur u jagħti d-dem nhar it-tlieta fil-berġa tal-Gvern ix-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' wara nofsinhar. Grazzi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb.